Fit-8 ta' Diċembru 2020 il-Papa Franġisku ħabbar sena iddedikata lill-interċessjoni ta' San Giuseppe u ħareġ ittra sabiħa ħafna u mhix twila li semmija propju bil-qalb ta' missier Patris Corde. Din l-ittra il-Papa Franġisku iħares lejn il-personalità ta' San Giuseppe u jimmedita fuq dak li nafu dwar San Giuseppe fil-Vanġeli. San Giuseppe huwa deskritt minn San Mattew bħala bniedem ġust. Il-Papa jiddeskrivi li San Giuseppe fil-fedeltà tiegħu lejn il-liġi ta' Alla imma fil-qalb kbira tiegħu. Il-Papa ħimminhom ukoll ifakkar li San Giuseppe fil-paternità tiegħu wera ħlewwa kbira, tenerezza kbira u jissuġġerixxu li aħna nitalmu minn San Giuseppe kif inħennu għal xulxin, kif ma nitkażawx b'xulxin, kif niproteġu lil xulxin. Wara kollox San Giuseppe kien magħżul minn Alla biex jipproteġi l-ħajja tal-omm u tat-tifel. Dan it-tifel huwa liben ta' Alla magħmul bniedem Ġesu Kristu. Il-Beatu Piju IX fl-1870 iddikjara lil San Giuseppe patrun tal-Knisja Universali. Fl-ittra tiegħu il-Papa ifakkarna li San Giuseppe huwa wkoll il-bniedem ubbidjenti. Għal 4 darbiet l-Anġlu tal-Mulej ikellem lil Giuseppe fil-ħolm u Giuseppe wara kull ħolma iqum u jagħmel dak li qallu biex jagħmel l-Anġlu. Jilqa lil Marja martu avolja tqila b'Ġesu liben ta' Alla, isemmi lit-tarbija bl-isem magħżul minn Alla. San Giuseppe jallimna kif nipproteġu xulxin. Nitolbu l-għajnuna ta' San Giuseppe din is-sena, mod speċjali din is-sena immarkata bil-pandemija.